L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għid lill-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek, imma lill-għajrek u s-sieħ u erġgħu s-sieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal-uliet niesek, imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jiena l-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi lill-mulej. Qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u bil-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa żunitna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm mbiegħed il-vant mill-punent, ekku ibiegħed minna ħtietna. Palma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Ħanin u twajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddis hu t-tempju ta' Alla li huwa intom. Ħadd ma għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li hu għaref din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax l-erf ta' din id-dinja u bluha quddiem Alla. Għax hemm miktub: u li jaqbad l-orrief fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li firħa huma l-ħsibijiet tal-orrief. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom, sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej, kollox hu tagħkom, u intom ta' Kristu, u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma teqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddejk tal-lemin, dawwarlu lieħol ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti u joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwar spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal, ħobb lill-għajrek u għobod lill-għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħażina
u sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan. U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan. Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-Mulej.